Il-Viċi Kap Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone sostna li se jibqa' jaħrab mill-mistoqsija dwar fejn se jkun ġej l-Isptar ta' Tramuntana. Dan waqt programm ta' diskussjoni fuq l-istazzjon tar-radju tal-Knisja hekk kif l-aħħar jiem tal-kampanja tal-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma spjega fejn se jkun ġej dan l-isptar ġdid imwiet. Mistoqsi propju dwar dan Elix Perici Kalaxxone għalhekk. L-Isptar ta' Tramuntana tgħidilna fejn se jsir? Rabt li minnha. U ħanibqa' naħrablek minnha mhux se ngħidlek. Tajb ukoll. Id-diskussjoni messet ukoll mad-delizzi fosthom dak tal-kaċċa Perici Kalaxxone jagħmel minn kollox biex jiġbor il-passat tal-Partit Nazzjonalista f'dan ir-rigward. Iżda meta l-membru parlamentari Ewropew Daniel Attard ikkonfrontah bil-mod ta' kif il-Partit Nazzjonalista tratta lil kaċċaturi u n-nassaba, Perici Kalaxxone qal li dik hija kwistjoni oħra. Aħna nissalvagwardjaw il-kaċċa u l-insi. Wara li tħaqtu bihom. Damma dik kwistjoni oħra. U fil-waqt li Perici Kalaxxone kritika r-riforma fil-liġi ta' taxxa tal-Gvern meta sfidatu x'se jneħħija Partit Nazzjonalista jekk jiġi elett fil-Gvern huwa qal li se jkun hemm kontinwità. Għal xiex għaddiet u għal minna intom qed tgħidu kontinwità. Intom qed tgħidu kontinwità, minn hemm ħankomplu. Ħatibdlu għal-liġi jekk kunu fil-Gvern? Għajdin nessa. Minn hemm ħankomplu. Daniel Attard fakkar ukoll fil-mod ta' kif ġie trattat mill-Partit Nazzjonalista dwar skandlu fantażmu fil-konfront tiegħu. Hawn Attard staqsa lil Perici Kalaxxone sabiex jitlob apoloġija b'dan tal-aħħar ma jagħmilx għax skontu l-Partit Nazzjonalista qatt ma qal li Daniel Attard huwa korrott. Għajjartuni minn kollox. Għamel apoloġija. Għamel apoloġija. Għajli fejjarni korrott. Għamel apoloġija. U issa nagħmilek l-apoloġija. U kemm għattu li affarijiet u l-israqt il-flus. Iżda f'din l-istqarrija l-Partit Nazzjonalista ħoloq saħansitra pressjoni sabiex jittieħdu passi fil-konfront ta' Daniel Attard, kontradizzjoni totali ta' dak li sostna Elix Perici Kalaxxone.